il-ġimgħa ta' Santa Marija jew kif isejħula Italjani Ferragosto. Statistikament l-aktar ġimgħa popolari għal vaganzi fost l-Ewropej, kif tixed ukoll iż-żieda drastika fl-attività fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fil-fatt sal-aħħar ta' din il-ġimgħa aktar minn 185,000 passiġġier mistenni jgħaddi mill-Ajruport ta' Malta. L-attività ġewwa l-ajruport mistennija tilħaq quċċata fil-festa ta' Santa Marija, meta kienu skedati 182 tluħu nżul ta' ajruplani b'moviment ta' madwar 30,000 passiġġier. Ftit pariri għal min qed jivvjaġġa f'dawn il-jiem jistgħu jgħinu biex l-esperjenza fl-ajruport tkun waħda aktar pjaċevoli. Passiġġieri li se jivvjaġġaw ma' Lufthansa, Aegean Airlines, SAS Airlines, Turkish Airlines, British Airways jew Qatar Airways jistgħu jagħmlu użu mill-4 self-check-in kiosks li ġew installati fis-sala ta' tluq. Wara li jirreġistraw lilhom infushom għat-titjira, il-passiġġieri jkunu jistgħu jaqbżu l-kju u jħallu l-bagalji tagħhom mal-bank ta' prijorità tal-kumpanija tal-ajru li jkunu se jsifru magħha. Il-ħanut ta' duty free tal-ajruport ukoll introduċa servizz ta' xiri online li permezz tiegħu il-passiġġieri jistgħu jifrankaw il-ħin billi sempliċement jiġbru l-ordni tagħhom minn wieħed mill-kaxxiera tal-ħanut huma sejrin lejn il-gate ta' tluq tagħhom. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed iħeġġeġ lill-passiġġieri biex jinaqsu l-impatt tal-ivvjaġġar tagħhom fuq l-ambjent billi jsegwu xi pariri sempliċi iżda effettivi. Fost il-pariri li nħarġu blan li jitnaqqas l-iskart iġġenerat f'kull stadju tal-vjaġġ tal-passiġġier, wieħed isib it-tnaqqis fil-pis tal-bagalji u l-użu ta' trasport alternattiv lejn l-ajruport, kif ukoll l-użu ta' fliexken li wieħed jista' jimla mill-funtani tal-ilma li jinsabu mxerda madwar l-ajruport. Fi sforz biex jaċċerta li kull vjaġġ jibda jew jintemm bl-aħjar mod possibbli, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed jaħdem id fit ma' qatt msieħba u partijiet interessati sabiex joffri sorpriżi sajfin lill-passiġġieri ta' kull età. Fil-waqt li pastizzi ġelati u luminata se jitqasmu fis-sala ta' tluq kuljum, attivitajiet speċjali immirati lejn l-40,000 tifel u tifla li se jvjaġġaw matul Awwissu ma jonqsux. Għaldaqstant jekk għandek il-bagalja għall-est, issa ma jonqos xejn ħlif li ssegwi dawn il-ftit pariri biex l-esperjenza tas-safar tiegħek tibda b'wiċċ il-ġid.